F'din l-eżortazzjoni, il-Papa Franġisku ifakkar fix-xena ħelwa tal-film Il-Festa ta' Babette. Babette, mara żagħżugħa, kienet ħarbet minn Franza minħabba ir-Revoluzzjoni Franċiża u marret f'villaġġ tas-sajjieda fid-Danimarka. Laqgħuha żewġ aħwa nisa u liet qassis twajjeb illi kien imexxi komunità b'regoli stretti ħafna. Darba minnhom biex tferraħ lin-nies, Babette għamlet ikla kif kienet issajjar f'Pariġi bħala koka f'ristorant ewlieni. Il-Papa jsemmi kif Babette wara din l-ikla irċevit tan-nieqa rikonoxxenti kif ukoll din l-espressjoni sabiħa kemm għad jifirħu bik l-anġli. Meta naraw li l-oħrajn jifirħu u jgawdu minħabba fina, inħossu fina xi ftit mill-ġenna. Għalina li nemmnu, il-ferħ tal-miżżewġin irrid ikun mibni fuq l-imħabba li taqqadna ma' Alla. U ferħ li jibqa' differenti minn dak imqanqal mill-vanità ta' min jaħseb fih innifsu u jinsa lill-oħrajn, u l-ferħ ta' min iħobb tas-sew u li jifraħ bil-ġid tal-maħbub jew tal-maħbuba tiegħu. U sabiħ meta bħal Babette fil-film infittxu l-ġid tal-persuni l-oħra u dan jgħod ħafna bejn il-koppja miż-żewġa. Il-ferħ li jiġi mill-imħabba vera f'din id-dinja ikompli fil-ġenna. Iż-żwieġ għandu il-karatteristiki kollha ta' kif għandha tkun l-ikbar ħbiberija. Waħda minnhom hi li żewġ persuni jesprimu li se jibqgħu jinħabbu għal ħajjithom kollha. L-imħabba intima bejn ir-raġel u l-mara hi ta' valur speċjali u qaddis. Iż-żwieġ fih ukoll wiegħda formali li tesprimi xewqa għal stabilità li tgħin biex żewġ persuni ikomplu jibnu ħajjithom flimkien. L-imħabba bejn koppja miż-żewġa tista' tisfuma meta nċedu għal kultura moderna li l-affarijiet huma provviżorji, idumu għal żmien limitat u li nistgħu nibdlu l-mod ta' ħajja tagħna skont kif jaqblilna. Din il-kultura twassal biex mal-ewwel diffikultà inwarbu l-impenn li tħallna lih b'tant preparazzjoni. Imma għal koppja li trid issalva żwieġ, id-diffikultajiet li jinqalgħu jistgħu jsaħħu l-imħabba li kien hemm qabel. Jiġri li wara li l-koppja ikunu batew biex jaffrontaw id-diffikultà flimkien, jintebħu li dak li għaddew minnu ma kienx għal xejn. Ikunu kisbu xi ħaġa tajba, tgħallmu xi ħaġa flimkien u issa jistgħu japprezzaw iżjed dak li sewa sforz kbir lit-tnejn li huma. Irridu nkunu konvinti li l-provi li jinqalgħu maż-żmien jistgħu jintrebħu, imma jkun hemm bżonn id-don tal-grazzja t'Alla li tgħin lill-koppja ikunu xhieda tal-fedeltà lil xulxin. Il-grazzja ta' Alla taqqat il-ħafna valuri tas-sagrament taż-żwieġ u twassal lil miż-żewġin biex ikunu għotja libera lil xulxin li tidher fis-sentimenti, fil-kliem u fil-ġesti li jaqsmu bejniethom fil-ħajja ta' kuljum.